Francis Zammit Dimech kien il-mibgħut tal-Partit Nazzjonalista biex wara talba lil l-awtorità tax-xandir fuq Bondi Plus iwieġeb lil Franco Debono li kien ħasem fl-istess programm ġimgħa ilu. Zammit Dimech qal li l-kriżi tal-gvern hija problema politika u mhux problema tal-pajjiż li għandha tkun riżolta internament fil-Partit Nazzjonalista. Insista li jiżmien biex tissolva l-instabilità ma ttawwal xejn. Ġifieri aħna qed ngħidu li mis-sitta ta' Jannar diġà tlaqgħa tnejn mill-istrutturi tal-partit twiegħat li se tlaqgħa l-ogħla organu sal-aħħar tax-xahar, jiġifieri pratikament fi żmien tliet ġimgħat minn mindu feġġet il-kwistjoni huwa żmien twil. Zammit Dimech qal li f'din il-leġiżlatura Franco Debono ingħata ħafna opportunitajiet minn Lorenz Gonzi. Sema fost l-oħrajn is-safriet li Debono kellu mal Prim Ministru, il-ħatra tiegħu bħala assistent parlamentari f'Kastilja u l-għajnuna li ngħata biex ifassal liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. Minkejja li Debono ċaħat ripetutament, Zammit Dimech reġa' akkużah li l-unika raġuni għal dak li qed jagħmel hija li moġbux ir-rixafil tal-kabinett. Reazzjoni immedjata ta' Franco Debono li allura hija reazzjoni ta' deputat li żgur moġbux il-kabinet kif kien iffurmat. Francis Zammit Dimech akkuża wkoll il-Franco Debono li qed jaġixxi daqs li kieku huwa Prim Ministru. Jaġixxi b'mod li jassumi li qisu sar il-Prim Ministru li jibda jgħid jekk hu jrid isir Ministru, li jibda jgħid allura kif hu jrid jisservi jew ma jservix, u li jibda jmur iktar minn hekk, li jibda jgħid minn għandu jitkeċċa u minn għandu jidħol ġdid. Ftit iem qabel jittieħed il-vot ta' sfiduċa fil-gvern, Francis Zammit Dimech qal li Franco Debono m'għandux dritt juża l-vot kif qed jgħid li ħajamel. L-eks Ministru Nazzjonalista qal li biex ikun raġel Franco Debono għandu dmir li jmur għand Louis Galea u Helen D'Amato, żewġ kandidati Nazzjonalisti fl-aħħar elezzjoni fid-distrett ta' Franco Debono u jistaqsi lilhom x'għandu jagħmel. Parti mill-voti li huwa kien eletti bihom biex ikun deputat u ma voti li wiret minn kandidati oħrajn. Kandidati bħal Louis Galea, bħal Helen D'Amato. Allura, jekk kiena nired voti minn ħadd ieħor, u issat nirrappreżenta voti li l-poplu ta' għal kandidati oħra li l-ewwel preferenza kienet hemm, jiena m'għandix l-obbligu mqar morali, l-obbligu ta' korrettezza, l-obbligu ta' irġulija, li jiena insaqsi lil dawk li wiret minn għandhom x'irridu huma li jiena nagħmel bis-siġġu li llum nokkupa fisem il-Partit Nazzjonalista.